Fi protesta paċifika fil-Belt Valletta, residenti Beltin esprimew id-diżappunt tagħhom dwar pjanijiet biex l-Evans Building jiġi żviluppat f'sit turistiku ġdid filwaqt illi ilmentaw li l-bżonnijiet tal-komunità qed jitwarbu favur interessi kummerċjali. NetNews attenda din il-protesta fejn matula kien hemm l-appell kontinwu lil Robert Abela biex jaħsibha sew dwar il-konċessjoni tal-privatizzazzjoni li għaddejja għal Evans Building u minflok juża għal komunità Beltija. Huma qed jissuġġerixxu li din il-binja għandha tintuża l-servizzi komunitarji tant meħtieġa bħal dar tal-anzjani, childcare u faċilitajiet oħra relatati mal-komunità, kif spjegatilna aħjar il-President tal-Għaqda mhux governattiva flimkien għall-Ambjent aħjar Estrid Vella. Il-Gvern qed jipprova jassar il-Gvern kemm jista' jkun għall-kummerċ u fejn huma id-drittijiet tar-residenti. Il-belt hija l-unika belt hawn Malta li m'għandix la residenza għall-anzjani, laqas daycare għat-tfal, inqas poliklinik. Il-UNESCO stess semmit propju l-Evans Building reċentement f'svist qarrija li għamlet lill-Gvern Malti li l-Evans Building għandha tiġi protetta. Matul din il-protesta ma semmix biss l-Evans Building iżda ndirizzaw diversi punti oħra li għal dawn l-aħħar snin kienu fuq fomm il-Beltin kollha. Fost dawn kien hemm l-istorbju eżaġerat, il-problema tal-imwejjed mifruxin fit-toroq ewlenin u n-nuqqas ta' aċċessibilità għall-ambulanzi. Ir-residenti saħħu kif jekk mhux ħadd ittieħed azzjoni, il-belt ħadd tispiċċa mitfuna taħt il-kummerċ u tintilef l-identità u l-kultura li għandha toffri. Filwaqt li wissow ukoll is-sindku biex jibda llum qabel għada jisma' l-karba tar-residenti u mhux bħal qiegħed hemm biss għan-numru. Għal din il-protesta kien hemm preżenti diversi assoċjazzjonijiet kif ukoll fost l-oħrajn il-Kunsillier Nazzjonalista Vince Fabri.